bdejna kmini. Din id-darba sa jkollna podcast differenti. Mhux bużu podcast, għax sa jkolli ir-Rodni miegħi. Ħabib tiegħi li konna nagħmlu programm kontrattak flimkien, biex veru. Dak u bus. Kont nieħu gost, kont tibdinni, darba jinu darba sejfja darmanin. Missa sa nagħmluh differenti. Ħammexxuh jien u Rodni, ġiri kollu x'jagħmelu u mmexxih waħdi u ġiri kollu x'nagħmel jien jew ċiefer u mmexxihom. Imma tagħna tnej però għandna mistieden speċjali il-memija għax waqa naqra depress wara waqgħu in-naxxar u allura ġibnieh magħna. Ġibnieh magħna għax miskin ħassum dejja. Imma hawnhekk Is-sena mis-sejter ieħu ħankompli nħaffer. issa le ħanolluk. Ħanolluk. Mbagħad illum mistieden ukoll għandna lil Marlon Galja li huwa Mark Zira, Vice President, Team Manager. Team Manager. Pożizzjoni Technical Director. Technical Director u ndawru da manager u Ma importanti. Ma technical director. Li għandu tajjeb nixtieq il-kameramen jixbidlu jdieħ. Għax għandu dik l-arma tal-Inter. U qiegħed ferm mieli jżomm mal-Milan miskin. Fil-fatt dis-sena tlift kollox, għasta sara Champions League. Mis-sejter ieħu ħankompli nħaffer. Fil-fatt irranġajt biex jarġaw jagħmlu Love Island, ħalli waqt il-Champions League inti toqgħod tara Love Island. L-arbitċa korreġini, sa aqba titkellem marra, ta' sejna s-serja ma segwix daqs speċjalment u daqs. Daqsu. Jidher li nara r-riżultati, kultan nara l-goals, il-klassifika u dal-affarijiet. Milan għamlu kampjonat sħiħ fl-ewwel erba' postijiet. Ikkorreġini jekk. Għamilna żmien bla telfa letteralment. Tilfu l-ewwel erba' postijiet l-aħħar logħba. Vera jew le? Kien hemm żmien li kważi kien hemm meta jemmen. Għax ċedewlhom. Imbagħad xinġew wassihom, għalhom baj. Fl-aħħar il-balobiet ħadu xi punt. Kien ġat xi ħaġa stramba li ma rbaħniex letteralment logħba fl-aħħar il-balobiet. Vera, jiena kont naħseb għamilt żmien inkwetat li ħadd intom. Għaxin biex taċċaqa. Għaw wieħed iffissat fuq il-futbol mal-Milan. Naf minnu naħseb. L-inserta, il-raġel ta' binti. Kemm iġġilet mi, għax kien baqa jemmel ħajbaħ il-lig dak. U dejjem jemmel li jirbaħ il-lig. Ħabib tiegħi jinsel. U jien kont nżomm kontra l-Milan, iktar mill-li għax nħobb l-Inter. It-tix li jisom kontra l-Milan ħabbat Eżatt, kif jirbħu l-Inter u l-Milan jitlu jien naqbes unora, ċomba bel-ora ġa. Hija karatteristika wkoll mhux qed ngħid tal-Maltin. Raġel ta' binti. Biex tara kif ta' ħabib ta' sieħbek. Lejja ħabib tiegħi kien ikun argumenti għax kif jemmel fil-lig kien dejjem qajsa qajja mal-però ma stennejx li ma nidħlu Champions League. Però aħna Rodni, d-darba ħajkun għalhekk semmejnih polemika futbol. Polemika Nitkellmu fuq futbol. kollox. NPL, Malta Premier. Mux nitkellmu fuq il-regatta, għax marlon fuq il-regatta u koll. Għammek ma nifhimx, għax nafnu. Insegwina. Ma ngħidu l Mhux ħanaqba, jiena dilettant. Jien dilettant tal-regatta, ġifieri. Għaxin mallu ma nafx kif inhu minn Birgu u qiegħed ma' gżira. Xogħlu. Però Jiena prattikament, eżatt, jiena kont mal-Birgu, meta tlajna Premier xi darbit biex jien kont hemmhekk. Però mbagħad meta waqajna waqaft jgħid u kont niftakar tal-ngħid fuq social media li da u kien kellimni Darren tal-Gżira. Għal-isma li niltaqgħu ma' xallu għaliex għandu proġett konna fers il-Gżira. U mart hemmhekk u kbirt hemmhekk. Meta s-salaħna mill-Salama l-Forjana u dis-sena nerġa' ġejt lura home speċi da. għax il-gżira. Ovvjament huwa xogħli, m'iniex volontarju. Però l-gżira hija riflessjoni wkoll ta' kif biex anke naqbdu ma' suġġett ta' fl-aħħar mill-aħħar aħna nirrappreżentaw l-MPL hawnhekk. Ta' kif dal-proġett, ovvjament Martin anke Marlon ma' Martin Marlon David ma' jistgħu jespandu fuqu. Kif fil-bidunet kien hemm ħafna illi m'hemmnux fih dal-proġett. Gżira kien wieħed minn dawn it-timijiet. Fl-ewwel staġun tal-Malta Premier jidher li kemm inti kemm Darren kontu mal-Furjana. U mbagħad fit-tieni staġun rġejtu lura. Però dak iż-żmien, letteralment l-ewwel season għax inhi hemmhekk mill-bidunet, tkun tara diskussjonijiet, tara programmi, tara presidenti, dirigenti intervjenu. L-ewwel season, Charlon kien insellmulu minn hawnhekk il-President kien out of sight completely.
l-ewwel season, m'hemmx, jew forsi d-dejja, jew forsi tilef l-interess. Jekk qed ngħid xi ħaġa korreġini, għax inti tkun ma' Xallon kuljum, ġifieri. Xallon kien wasal moment sentejlu li kien eja. Mbagħad tara l-proġett kif qed jevolvi u fit-tieni season reġa' daħal b'saħħa, reġa' investa issa t-tielet season. Kellu l-proġett tal-investiment kbir tal-padell. Ukoll. U naħseb li anke tal-padell ġo Malta. Jiġifieri kontu top 6, spiċċajtu final ta' trofi. U ninsab ċert li anke din is-sena fit-tielet staġun tal-NPL naħseb il-Gżira ħajerġgħu jkunu kontendenti ma' timiet oħra biex għall-unuri ħanejdu hekk mhux għall kif ġara s-sena l-oħra anke taqbel li tant huwa bilanċjat u llum bil-inklużjoni tal-ħafna barranin il-bilanċ iktar kiber li ma tistax tgħid fejn tispiċċa. Ġifieri jista' il-każ li inti ta' case in point kien hemm clubs jif pożizzjoni jew mhux semmi l-ismiet ta' clubs ma kulħadd jaf case in point kien hemm clubs li nafqu ħafna flus, investaw ħafna flus u spiċċaw mal-bottom 6. Ġifieri biex tara dak il-livell li kien hemm u l-bilanċ tat-timiet kollha. Ekku. Però jiena ħajkompli jikber naħseb jiena. Jien ma naqbilx. Għandek il-Birżebbuġa li qed jieħdu illum rajt li Juri Messias u Jackson Mendoza jinsabu viċin, issemma xogħol demek magħhom, ġifieri dawk players prominenti. Però xorta waħda għandhom setup amministrattiv tajjeb. Edgar jidher li għadu l-coach, jidher li hemm Edgar tittara mbagħad dawn l-ismijiet inutli kollok il-Marlon dal-Johnny u Rodney sewwa, jekk ma jkollokx tim mbagħad. Il-Premier hija dinja differenti. Hija dinja differenti. Coach li ġej minn. Ġifieri il-budget qiegħed hemmhekk kulħadd jaf, itsewel documented thing li kull min isegwi l-futbol kulħadd sema fuq Birżebbuġa, illum qasadna ngħidu għax Birżebbuġa promossi kulħadd diġà drom għalkemm għadu ma beda xejn fil-Premier. Imma is-setup u l-budget qegħdin hemmhekk, però mhux neċessarjament jekk għandek il-budgets. Jekk ħad tixtri l-plejers tajbin, jew ta' eżem, illum Marlon ikun fuq il-bank u jgħix il-ħaxix, jgħix il-pitch kuljum, mhux bħalek u bħalna nikkummentaw ġieli forsi nkunu miżinformati. Illum il-ġurnata l-futbol m'għadux b'ismijiet. Illum il-ġurnata li jkollok setup, dressing room maquda, coach tajjeb, filosofija u naħseb dawk huma l-ingredjenti prinċipali. Importanti dak forsi kien is-sigriet ta' Gżira insa sentej preċedenti meta ma kontx hemm ma kienx hemm derin li forsi klabb struggle janara. Imma is-sigriet ta' Gżira kien li healthy dressing room qatt ma kellna xi ismijiet aħna biex ħadna l-Andrew Cohen kien wasal fl-ħadd tal-karriera tiegħu biex ħadna Roderick Beffa kien wasal fl-ħadd tal-karriera Justin Haber l-istess. Steve Borch. Ħarja Steve Borch u mbagħad Fajilla. Clayton Fajilla. Ġifieri aħna biex nippruvaw dat tip ta' Xorta kienet minn l-aħjar players. Rridu jkunu waslu fl-aħħar. Għax il-verità ma naffordjahomx. Però inti kemm l-ewwel issa kollok for scouting u naxxilek tattira tfal fil-Kastana, żek aħna ħadna tfal mis First Division, Second Division, tfal qatt ma labu u li deren il-coach jagħtihom il-fiduċja u jilabhom bil-mod, id-development tagħhom għadhom magħna. Marlon U barranin illi titolqot il-barranin. Iżomm id-dressing room healthy, dik importanti, iżomm id-dressing room healthy. Dak il-futbol ta' kollox u l-ingredient prinċipali. Il-grupp tkun maquda jkollhom dik l-armonija u ovvjament anke tuħu pjaċiru daw wieħed mill-aktar attivit prominenti fiha li lim mill-aspett sportiv. Wajna faħar mill-aħħar aħna li lim mill-professjoni tagħna kollha umani u jtellgħu fuq is-social media u joħorġu jmorru jieklu l-ħaġa oħra u jagħmlu social events u dik xi ħaġa li hija importanti hija. Xallu għandu karattru ħelu, ġifieri anke l-fatt li Xallon iġġieled biex jarġa' jġib il-Derin Abdilla coach. Għax għalih, imma għalih, għax meta ġibtu fuq il-podcast, għalih, le ġibt il-Derin. Għalih dak hija. Jħobbu jisuħuħ. Ma nqodux minn għaxuxin. Pero dikka maċi tkun problema u koll, lemma Mem differenza xie rispettaħ. U t-nej rispettaw xuxin. Minar ma ninsew li l-ewwel xarejn nofs bdew bik live, Eżu. Il-transition u mbagħad saret ma saritx mill-bidu. Pero Clive hu stess li l-Derin għalili hu fuq il-podcast għallu għagġa ċip il-Derin, għagġa ċip il-Iva, għallu għagġa ċip li l-usma minni. Jien ħanitlaq għagġa ċip il-Derin Abdilla. ċaħġa li semma Marlon vera interessanti hija anka u għaxol u għala kollu xie xaġa vera ma tantx
underrated fil-futbol, huwa kemm huwa importanti l-scouting. Inti Malta timtela bil-barranin, ħafna minnhom koll excited biex naraw il-barranin ġodda minn huma ħafna barranin li huma at the end of the day jagħmlu differenza. Għalhekk huma nies bħal Marlon, nies bħal Maċu. Xejdu kellna livell tajjeb ta' barranin. Il-klabs jinvestu wkoll f'daw it-tip ta' nies li huma kapaċi jolqtu l-barranin u jaraw l-abilità ta' Għalhekk kien kruċjali wkoll dak li semma anke mhux ikkoreġik ta' ma xina tnilu team manager għalhekk technical director. Kemm importanti s-seta fil-klab li jkollok kulħadd bir-rol tiegħu mhux bħal qabel ġifieri. Hemmhekk improvja l-futbol Malti rod. Tiftakar konna b'Nasara, għandna żminijiet oħra tal-futbol. Illum improvja l-futbol. Il-coach kien anke jagħmel ta' kit manager. Kollox. Jew jieħu l-kit Proset. Illum tim ikun tajjeb daw l-irwol differenti li tagħmlu. U l-kit manager qabel kien imur jiġbor il-flokkiet u jaħsilhom id-dar fil-washing machine tommu. Kien manager qabel kien imur jirreġistra l-plejer ukoll. Vera. U għataw klabs forsi f'livelli iktar. Però jien nista' ngħid għax jien ixxieħaw u jien niftakar kont fil-kumitat tar-Rabat. Meta fl-aqwa tar-Rabat, però d-differenzja kbira. Meta ġejt fl-MPN, meta Lan u Simon rew ħaġa rrid ngħid waħda. Mintomx tarawna bħas-soltu, l-podcast mhux qiegħed bejtnejn one-on-one. Stil differenti, stil li għamluh Italjani, stil li għamluh l-Ingliżi, l-Sky, tajjeb, kienet ideja ta' Lan u ta' Simon. Għadin kex bil-bus, jisna ġejna n-du drink Għedin l-O'Reilly, pub, ġifiri għanistom nitkelmu, jista' jkollna iżjed minn żewġ mistednin jien u Rodni. Cheers. Tajjeb. Cheers, ara nixorbu għaw. Għandek l-importanti għara. U nixorbu mux niskru, ġifiri nieħdu. Suppost ma cheers li tuħu bella, Kompli. U il-producer u ħadem ħafna u ftit jafu kemm ħadem, qed nidru aħna. Però producer qed wara kamera, Simon Abera. Huwa bniedem li taraw ħafna reklami tiegħu fuq it-television, minn fit-television, pereżempju. Ħansemmija tax kienu rijil issa jekk jgħid li tiegħu ma nafx, imma jaħan ikxfu. Ħaqek close-up, Jaħan ikxfu. Ejwex bidlu jaħdan naqra. Mela il-dana u la violent. Hemm reklam. Isu cartoons hekk. Jiġi forma ta' Isu la violent ġo semmejtu dar. Iwa nara. Jem nara. Għara ċifemma warajna, jġorbu tal-affajna. La għedin f'pub. Jġirdu għaw vera, nġibu għaw jġirdu. U joħdu jisom fuq sofanek, jisom siluet, mus siluet. Visual. U għaxolu, għandu ħafna zjetta. Imbadik vera herba. Sikenna l-ground fl-axħar loba. Issa taraw rajtuħ. Il-ftuħ ta' dal-program, polemika, futbol. Għax il-ftuħ qabel. Raw, Issa l-komplijiet. Raw, il-mara tiegħi kif rajtura x'batuli fuq WhatsApp, għad li kemm joġobni l-istil tiegħu, il-mara tiegħi fotografu u tagħmel editing. Għad li kemm joġobni l-istil tiegħu. U jiena ktibta tal-ġen u Rodni laqu kompla jilaq. Għax il-sinerġija li għemma sajmen, nitkellmu 5 darbit kull jum, ovvjament, aħna konna minn tal-bidu li nirringrazzjaw il-Dr. Muscato anke li uraw fiduċa fina, ġifiri f'dal-proġett, ġifiri konna l-ewwel tnej pratikament, u minn hemmhekk il-qoddim. Ħafna mid-drabi taraw il-social media, taraw Instagram, taraw il-Facebook, il-Malta Premier. Il-posts ħafna drabi, mhux ħafna drabi, dejjem, literalment 100% ikunu tiegħi. Ġifiri il-caption u dal-affarijiet. Però l-grafika, filmati, artwork, features, u dal-affarijiet, il-visual kollu, ikun kollu l-moħħ. Isma' fil-final is-sena l-oħra minna biċċa xogħol fuq il-scoreboard, ġifieri kienet ċaġa li forsi ftit ġiet apprezzata għax ma rajtx filmati tagħha, ma x-xogħol li ħajn nista' ngħidlek għax jien waqt li qed naqra l-ismijiet
kien hemm grafika għaddejja L-ħar sekli l-ek par maħallasina. Biex nfaħru. Inkun- Jien naqlalu sajn, U għaddejja. titqob sebajnej, mux jistax bħalissa l-indiminek, sedi bħalissa Nofs Ġunju, ġifiri l-kampjonat wieqaf, Hemm baqgħet. daw nis irrankati diġa qabel li ta' season ġdid, imma per esempio għandek il-commitment tal-ħat flaxija. Il-ħat flaxija idealment toħroġ mal-bib, mal-familja, mal-fajla jew whatever. U Simon għandu xogħlu. Għandek ċerti Għandu l-kumpanija tiegħu li għandu dak għandek ix-xogħol. ċerti deadlines, għandek ċerti deadlines. Semmuħ xeġiet. Ta' il-ħat flaxija, illi tkun qed tagħmel xi Vera, tagħmel. vera, vera. Titmur id-dar fuq il-laptop jew l-uffiċċju, tiftaħ il-laptop, tabdejt il-klassifika, il-klassifika 5 minuti wara li U jekk tieħu żball żgħir. La, le, għal spiċċa l-aħħar partita tkun postjata fuq il-Facebook mill-ewwel. U tiċċekkjaw mhux l-ewwel darba li bejnietna jkun hemm bejnietna qatt jew rari jien ngħidlek 5 to less, very less than 10% li tal-lenja biżbal. Imma bejnietna ġieli klassifika indawru xi 5-6 darbiet. Għandek żball f'kemm skurjaw l-gżira, għandek żball f'kemm tilfurfurjana. U mbagħad titla' Per eżempju li tnajt ukoll, għax l-istaġun li għadda l-podcast Bużu Premier, spiċċajt lejliet il-final. U jiena għed. Tal-Beltu Gżira. U jiena għed, issa niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla, għax hekk f'sent ma' Simon, issa niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla, ħanalqu bl-aħħar wieħed fejn għandna guest speċjali, guest kbir. U nafħu għal-Furjana, issa jien kont l-uniku wieħed li fil-programm ta' Monsignor, tajjeb, meta saqsini minn sejħu li, Vera, Floriana. mistidenji Għajtnejt li Floriana sejħdu li kuħadu. U rebħu Floriana u l-podcast spiċċa. Da, saj ċempelt il-Simon, għalli għandix namel, ċempelt il-Lalan, għabjera, għatlu għax kellu jiġi Joseph Muscat, għax wettuli. Għalli, għax bħalissa għaddej bil-politika u għaddej il-kampanja. Eżatt, għet mara blajta. U issa sirt naf il-furja ħadwa konti għax ma U hija kiteb lek Ma ġara xejn, u ħajkteb li jrid. Imma, hemmx tagħmel. Jixtaq tagħmilha, però għandu raġun ukoll. Joseph Muscat kellu x-xogħol tiegħu. U naħseb ix-xogħol ta' ma ejwa, le, mhux għax Joseph Muscat. Ix-xogħol ta' Malta għalih iktar importanti. Issa Għal minn zmieni, għal minn tissa, iżda kambjament fit-timijiet, għax huwa għal kien rabat u da. Mindu għaftinti, għaxin kont nsemmi kont n-nizir, Kien li jidollu ta' Mindu għaftinti. Kont il-pjonier ta' replay, kun jidir li kont sorry Marlo, kont il-pjonier ta' replay li inti. Jien semmejtu li sem replay. Robert Christian imbagħad Le, bdejtu jien. U George, le? U No. George. Jien u George konna bdejna. Time. Mux time. Extra time. Extra time. Fuq il-net. Extra time, fuq il-net. Ta' qabel replay. Ġija Anton Attart, li kien il-head, għalli tkompli inti, għet li ma mux extra time ta' għet tuħx dak li semmi ta' George. Tu namel li semjien, u namlu kif irritien. Għalli, all right. U semmejtu replay. U daħħalt mi Sandro kien tifel. Robert Le. Kutajja. Għaw kutajja. Robert Kutajjar. U Chris. U le, Chris ma kienx Chris dakinhar. kien għaddu Fil-bidulija. żgħir. Chris ukoll. U George. U Luis Tedesco. Mela. Luis Tedesco. Sejt għallu. Jem kien ikollu mara, kien għalkom it-tifel tiegħi. Għaxina għalek s-għet ġanni nej. Luis kont S-sinti dijem ximara. Biex xilaq ninselmulhom koll. Kolla, Nsemmejthom huma kollha nies. U Sandro kien Jiena tifel. George naraħa lija. U kien jaħdem ħafna Sandro. Imbagħad daħħalt Robert Kutajja. Robert Kutajja li kellu s-sadina, naħseb għasqattetta l-istorja. Robert Kutajja kien jaħdem ma' Gonzi meta kien Prim Ministru. Di mhux politika. Erġajna. Ma le, mhux politika. Daw ma kursitajt. Imma kellu ħafna kuntatti u kien iġibinna kollox. Sponsors, kollox. Jaddi ma nafx kif, minn fej jaddi naħseb tru xogħol tiegħu u kien iġgħolna kull tip ta' sponsor. Tajjeb u lukanda
kien tawna sponsor, imma insomma. Marlon qabel kienet jaqbad punt u qabel waqqaf. Iva, Ma kiena konta, din ma jistisfel. Ħalli mbagħad Minn dak imma dawk kienu. Minn dak iż-żmien, għaż-żmien illi l-aħħar. Imbagħad neħħewni ħanajda wkoll għaxetta. Meħabba politika, sorry, waqaftek Marlon. Għax kienu rebħu li kislima, le, mandu xaqsam hija. U jien mort ġibt il-kumitat kollu ta' slima fil-studio u kien hemm Joe Saliba, il-segretarju, u ma rridniex inġib lil-Human Berkuxkir, il-Joseph. Ħabba Schleiber. Għetlu le. Għetlu dak hija parti mill-kumitat imma nġibx il-Joseph. Qed ngħidilkom eżatt. Għalli mela jagħmlu Robert il-programm. U daqsek. U tani promotion il-Eurotours biex waqqafni mill-sports. Bekk. U minn dakinhar jien tajjeb. Dell-ewwel darba tirrakont tagħha Iva. storja. Le darbetta fuq ir-wan fil-bidunet. X'mallu kif qed punt Dak l-10 snin, il-futbol Malti evolv, il-klabs, mhux il-futbol Malti. Klabs improvjaw. Evolvu bil-mod, pass vera bil-mod, pero jekk qabel kif qed inti, il-coach kien jagħmel kollox, u bażdiet it-team manager. Jekk imbagħad il-kit manager. Issa folfajna fej it-team għax qabel it-team manager kien jagħmel x-xogħol kollu. U m'għandux ikun hekk. It-team manager għandu jħoss bil-loġistika tat-tim. Issa għandek is-CEO naħseb. U dejta Marlon. Għandek il-setup ta' kumpanija u setup teknika. Issa Għandek il-setup amministrativ u setup Nurse teknika. uffiċjali, Għandek is-setup ta' clubs Għandek il-graf, il-chairman jew il-president, un bat għandek l-aspet tekniku, l-aspet amministrativ, u kullħad Per eżempju, klabs bħal Forjana, bħal Bell, bħal Ħamrun għandhom setup full. Mela. Qabel ma nsaqsik mistoqsija diretta dwar il-gżira, wieġeb jekk trid twieġeb xek ma tridx. Dil-ġimgħa wkoll kellna l-Polots tal-Ewropa. Tal-Ħamrun is-sena l-oħra taħseb Martin kienet one-off Florena Xebrok, ma nafux kollha bl-ambjent. Furjana setgħu ġew. Għandek xi tim armen ma marsa xlok jidirli Ħamrun ma minn ġew. Ħamrun ma' tim minn Flow Island. U Valletta nafu li rebħu trofi allura qabżu diġà Ma' tim mill-Polonja. ma' tim mill-Polonja, kolli bsin, x'taħseb? Ifhem, Furjana setgħu kienu iktar lucky. Setgħu ġew. Pero Forjana ġew laki jattini round mbagħad. Jekk alla jrid jaddu l-ewwel round. Xemrok. Xemrok il-tieni tim li passonsejt suppost għandhom triq ħafif mbagħad. U dak il-każ jikkonfessa grupp. Gruppi garantiti. Il-futbol Irlandis improvja ħafna, ġifieri, aħna naraw qabel għax qabel konna nirbħulu ħafna tal-Irlanda. Futbol Irlandiż biex niddistingu Republic of Ireland. Republic of Ireland. Għax l-Irlanda ta' fuq għadhom ta' xejn Niftakar jgħaddu kienu. Li kienu jkunu jħfef minn Xemrok, to be fair. U setgħu ġew. Ġew ma nagħmlu le. Ejja, ġew ma' Ħamrun. Xemrok biex naqbes għal-World Cup, il-kapten tagħhom huwa l-kapten tal-Cape Verde, sabuh minn fuq LinkedIn. Minn fuq LinkedIn. Batlu l-ewwel darba minnux il-coach, batlu ma mesti wara u. U bat li Mr. Zek, Muscat Patrick, naħseb kollha ta' fuq, ma konx nafaw. Il-gowler jilak ma' Zek. L-eroj sissa tal-World Cup, il-gowler tal-Cape Verde, jena ta' Zek Muscat. Da l-gowler tal-Cape Verde ma' xirajdix il-loba, għed jawx xis 4 miljon follower fuq Twitter. Taf xamel la dan nisa kollha djom lura. Follow you. Follow you għax Biex rabbihom balla. Dal-gowler tal-Cape Verde. Għamel loba kbira, ma daw ma. U għal-gowler ma l-istestima u fil-Portugal. Zek Muscat, ma xafes. Mistoqsija diretta, jek trid twieġeb, jek trid twieġibx. U mhux ħansemmi ismijiet għax huwa każ delikat u każ Dalili għalli semmi. Ftit jiem wara t-telfa mal-belt fil-final ta' trofi, l-aħbar li ħarġet dwar possibilità ta' korruzzjoni. Kif laqtitkom, kemm ixxukkjatkom, kif laqtet il-klab. Propjament dik mhux erba' tiem wara, dik jumejn qabel il-final. Terġa' ġifieri kien Aħna żammejnija kwieta. kien diġà hemm l-istorja għaddejja. Aħna viċina mal-plejer li ġara dal-każ, aħna ħaġa li għamilna, ovvjament għamilna meeting mal-plejer biex naraw ġara ma ġarax. Ikkontattjajna l-belt biex ngħidulhom ġara ma ġarax u tnejn li aħna ovvjament iddeċidejna li mmorru nagħmlu stqarrija konġunta. Fil-fatt ħarġet simultanjament, kemm Jekk ma tagħkom kemm fettwax tal-belt. il-plejer tagħna jew le, dak ma nistax ngħidu, però mhux xi ħaġa fair fuq il-plejer tagħna, mhux xi ħaġa li kif taqbad mhux ma tkunx komdu inti xi ħadd jiġi approachjak. U l-plejer beda Tgħidlu le. il-plejer beda l-partita. U jekk mhux laqwa kien wieħed mill-aqwa players li kellkom dan l-istaġuni, ġifieri għadu. Għalija player kbir. U inti bil-forst, di vera, mhux ġusta.
fis-sens. Int ħat tifhimniex tal-antik, inti jekk xaħat approċċjak. Le, qedlu le, u daqshekk. Illum jekk mhux ġastilu le, tikxef. Għaxin kella ħati daqsu. Minħabba l-aims. Għaxin kella ħati daqsu. Kella ħati daqsu inti. Allura Hija pressure kbira. hija pressure kbira, mhux ġusta. Imma insomma. Tajjeb li ġiet kjerifikata naqrax smajna ħafna diġeriji fuq għadi u mhux fair fuq il-plejers. Mhux fair anke l-futbol U l-futbol Malti ġenerali. Jinnek li minn żmien fl-aqwa tal-futbol tal-80s, 90s li kullħat għaddej u kien mixtrawna 3 u xtrawna 2 u xtrawna 4 eksejn, dejjem konna. Intu ma tiftakrux, ma naf tiftakar xin. Għax qabel Ma dejjem eksejn. il-ġurnata. Però biex nikkorreġu ruħi, aħna jumejn qabel u ħallejni akkwiet. Illum ma nħossix dik, Ħallejni akkwiet apposta. Għax ma rridniex nsaħnu l-logħba, ma rridniex li anke ħabba l-plejer, ninkondizjonaw l-logħba, ninkondizjonaw il-plejers. Allura aspetta edha porta minn jumejn qabel xorta. Imma dnilhom l-integrity of tal-fesma toħroġu wix issa għatu ċasu nitlabu l-logħba. Forsi tagħmel ir-rapport bil-ewwel jidher U naħseb inkun żbaljat Maron jekk ngħid li l-istess min ta' qabel il-final ħarġet fil-medja dwar Charlon u il-Manuel Island u l-Padel Grounds għala jista' jkun li jibda jkun m'għandhomx jaħsmu, imma huwa l-business tiegħu, huwa l-business li jmexxi l-klabb bih. Sabiħa. Riħtijom minn hemm. Nejdi biss, 99% do jgħidu l-NGOs ma kellhomx raġun għax l-art jgħid l-gżira. Daw ħasbu li l-art hija kollha. X'inti l-batet komplet jekk jaħnibqa' ma' daw? Mhux il-każ. Dik l-art. L-area tal-padel jagħtakom. ċveri da jista' jagħmel li jrid. L-area tal-padel, tal-restorant u l-area tal-klabb. Mhux parti mill-proġett. Allura, imma ibata xil-ples, meta ħajtlaqna da, se jispiċċa issa, tifhimni? Ikollok ħafna nkwiet, insiex nint moħħok Lejla, Ejda, ma dak iż-żmien bdiet toħroġ ħafna. Ekku. Tifhem? Issa jiena naħseb ukoll li jiena niddejjaq. Kontrajt intervista minn għalija fuq replay tal-President tal-Furjana. Tajjeb? Qabel rebaħ il-lig u egerger fuq l-istil ta' lig, tal-kampjonat u sejjer. Però il-karma ġiet li l-aqwa tim, biex nibqa' ngħid l-aqwa tim kien. Għandek li Rebaħ il-lig. Ixu tal-Furjana qabel il-final u wara l-final. U inti kont taf qabel li ħatilab Wara dik push l-istil. il-lig, nasal lejk katastrofika kienet kun il-Furjana. 4 snin il sena minnhom kien hemm Marlon Jena involuti. ma nikkummentax fuq ta' Imma vera. Ija, ma Ma smajta. Il-pressure hemmhekk kien. L-aħjar, ma l-aħjar tiegħna xer ma kien ħaqhom jaqgħu, imma issa fuq il-format. Le. Però konna nafu x'ħajġri, I mean. Pero ħanajdek, kontu tajbin xindaħal Winston. Le, ma ma konniex ħażin. Mem kontu l-aħjar, kontu Ma sfortunat. hija whatever, kapitlu ma l-għom għandix George għandu kun fi żmienu tajtu 4 snin ma wkoll fl-ewwel round. Ma kien jitkollu tajjeb, ma konna nkunu unlucky. I mean. Winston għandu l-kapaċità wkoll li jkompla xi drabi tibda il-coach u t-tim kapaċi li hekk ħobli Dole ħanejdek. Pero Winston għalli l-mosta fil-podcast. On the day, kellu Fil-podcast kienu aħjar On minna, the day kellu metuna għalli li kienu aħjar minna, għalli wiena najt li ċertu players ma kienux fil-forma kontra l-mosta. Għala fil-podcast. Fil-podcast għala. Din istansibuwa ġibiri. I mean. Mill-aspet kalċistiku l-mosta minn U imkien. tfisser ħafna dik Minn imkien il-kelma. għandhom. Tiftakru għata konna zar bil-ġojsik konna live, fadlinna live, minn imkien kienu fil-qieħ ankrati. Għaber jekku il-ħamrun, ironikament il-ħamrun. Kell għandu kont il-fullobit kollha kienu l-mosta fil-league face tal-closing. Ġifieri minn hemmhekk għandhom live Dejjem biex jisalvaw fl-aħħar daw. Inna x-xar kienu top 6. U jafu li l-pressure kollha fuqhom. Complacency. Football wise, il-mental strength hija kollox illum il-ġurnata. Li toħroġ hemmhekk. Li toħroġ hemmhekk. Għandek żewġ options, issa hekk qed titkellmu open, ħankompli titkellem open jiena sewwa. Jew li ħriġ hemmhekk bħala plejer u tipprova taqbes 4-6 jekk trid għax ikollok il-konfidenza. Jew toħroġ hemmhekk bħalma ġieli ġara, mhux ħansemmi plejers jew clubs, bil-pipi ma saqajk.
u għandek players joħorġu lek u naxxar bir-rispett kollu lejhom. Naħseb ħadd Le, f'dik il-logħba kellna naqlaw erbu, fema jmin imma insomma jemma daqsek, ftaħtu l-feriter ġejtu, ġejtu. Nidġajta. Ebba tabib. Hija vera. Issa, kontu għat issemmu Momenteru fl-Europa. Għandek il-ħamrun mal-Faroe Islands, u xek. Għandhom ċans tajk, id ħabru Pero Issa. mux, tinsex li l-mixja tal-ħamrun biex jaddu għal-gruppi hija differenti minn il-mixja tal-ħamrun hija tal-Furjana, fim? Pero l-Faroe Islands. tal-ħamru nissan l-oħra. Ma minn ġew Furjana jek jaddu. ċekkja, mux għedin kollu għedin. Faroe Islands, jekk tarom bħala tim nazzjonali, għandhom ħafna players jirabu l-Ġermanja, Second Division, Polonja, Iktar sej Skandinavja. jew Skandinavja, Denmark. Easy għalihom biex jimxu Jistgħu jgħaddu. Meta jkunu Faroe Islands nazzjonali. Man kattim taħtem Imma bħala teams. Bħala teams, jiena naħseb li Jena nemmen li għandhom li l-ħamrun għandhom jgħaddu. Imma- Jiena nemmen li bġej il-Furjana għamlu żball kbir ta' ġej Grek. Mux huma tagħna. Teraqu, ma nix teraq. Kwistjoni ta' kont- Pero għamlu lobbiet, imma ma rabuħx. Anka telaw. Imma fl-axħar, Ejjem xi polemiki fuq. Fil-qorti arbitrali. imma l-axħar lobbiet, ma rabuħx. Naħseb kienet ila ġejja, ġifiri. Xaħġa kien hemm. Kull min U jekk kien jitla' jitla'. Kellu injury. Ejja kienet jirkupra kienet għax jiena kellimtu. Għandi Kien qiegħed dubji. jirkupra. Għax kien jieħu għali ħanka meta jinqara. Ġibi ħaġa. U jħobb jilab, jiena nafu naqra Pero personali. rebaħ il-ligi ġifiri ta' qalbu Tipo ġifiri kull meta laqgħu. kollox ta' biex. L-aħjar player Kien kien. wieħed mill-aqwa players. Jien għalija. Jien għalija anka jien kont qiegħed jien nitkellem kif qed nitkellem Il-lum il-footballer of the area, kont dan mistieden. kikum ħadet Joseph Bongo kien joħada, ġifiri Jien kont qiegħed mistieden l-awards tal-MFA. Għastilluni. U kont hemm, rajt il-bjon vassallo barra, jieħu drink fej konna barra, jien mort fejn, mara u rajtu. Għatlu jien ma naqbilx. Ma tops, ma player football of the year, għaliex. Tu mux għadnek Joseph Mbong ma kienx tajjeb, ma Joseph Mbong tkeċċa ċertu robiet. Kif tingħat eżatt bus, għax daw in-nies ċej, jazlu huma. ma jkollhomx ideja ta' kultant. Le, jivvotaw Għandek huma. il-kriterja Mill-MFA sta' għandek il-kriterja sta' tkeċċiet, il-kriterja sta' yellow cards. Allura- Kemm ħadd footballer of Ċej, Grek ma tkeċċiex. most valuable player. Għandek ħafna kriterjas u jidir li l-imbagħad ikun hemm għażla fost il-ġurnalisti Ġifri kun hemm jissottomettu ħafna, l-aspett preferuti tagħhom. Katrina għalija Jake Grek. Il-lista tkun bej ħamsa mbagħad jidher Kellu joħodha, għax kien l-aħjar player. Furjana. Naħseb id-dispjaċir. Furjana jekk jaddu. Mandi xej konta Joseph Mbong. Le, għassina. Jew ma' Riga jew ma' tim l-Armenja. Ġifri għandhom ċans. Isma' l-Ewropa jiena tengod. Taf xi ġifieri, mela. Ġiet favur tani sara l-Ewropa, L-Ewropa favur il-Maltin etni. jaħna bħala gżira. Għamlu l-bar Full polza, veri t-soċi polza tkila kif ġok l-asmatin, pero nfakkarkom aħna ma tawin kol gżira. Lajna l-Hajduk Split. Kont ħanejt. Il-messu ta' split. Kont ħanejt. Għaġiviri b'kull. Lajna. Dan raġel mux ħajdax nafu ġiviri sejni nafu futbol mux ħajwat jiftaħar bih nifsu. Pero għaw, il-ħamru l-sisi li għadda għamlu bieċa xol kbira. Kienu l-akki, mġi kollox favur Imma taħħom. l-ikbar riżultat fl-Europa. Hajduk, għaggħeb, dak il-bar. Il-remont. Hajduk Split. Il-ħamrun għamlu. Sira tlieta, Hajduk tlieta, ġo Kroazja, u Lewski mux is-sena l-oħra ta' qabel. Imma dak Però l-ikbar. li għamlu Daw ta' l-gżira. xedjek il-Hajduk Split ta' Pero l-gżira minna xaħġa li l-ebda klab Malti għadu għamil, nasib laqsi għamlu għamil s-sahra, illi aħna wasalna sa' t-tilet round, darkej fuq xuxin, imma by elimination, mux esempio tinqala mit-Champions League. Ma taqa' fil-konferenza. By elimination, Aħna bqajna navvanzaw s-sena ngħidilkom, tarmux il-klabs Maltin, għalla vola ġew polozzi bsi. Nibsi. Għax l-għos fil-sajf ħafna mill-klabs ikunu għadhom qed jingranaw. Issa, jek tiġi ma' tim naħseb tal-Irlanda diġa bdu qed jilagħbu, eżempju, ġifieri dik hija naqa' kontra. Però jekk inti tibqa' dik it-trik tagħha, illi ma tkunx eliminat fl-ewwel round, fl-ewwel leg. Bħalma ġran ħamru ma Jekk taġi tibda eliminat bil-tazza. fl-ewwel leg, Da, għandek jifhem. problema. Imma jekk inti tibqa' fil-logħba, leg Pero Floriana xort għandhom garanzija ta' tini round, jilqaw Champions League u jmorru konferenz. imma jekk jaddu round,
Jibqaw l-Champions League għandek il-garanzja Għandek il-ċans tal-grupp. tal-grupp. Europa League, it-tielet round naħseb bak. Rodney, għannu għos nitkelmu għek, għax diġa rajt jien qed nara fuq il-Facebook u għek, tajjeb, social media, għandek Bikir Kara raġa bdew sejri, Bikir Kara, għaxem Chris Cardona. Ġvidi ġaqet umu fuq sajom, u Bikir Kara meta umu għandek nis daqs kam għandhom il-ħamun jew iktar, u nis daqs il-belt. Ġifiri, ma mux vera. Vera. Maċi vera polemica, verità li jek. Verità. Taħseb li kien kannu ta' bil-ħawronis. Le, ma għalxek, naħseb ekket. Bikir Kara bħala pajis. Bikir Kara bħala pajis, ikbar minn. Jena ma rridx nġilet ma nħamru ma Bikir Kara, pero Polemika jismu. Ija, polemika ħanejlek. Pero qed insemmu kombinazzjoni biex tibqa' pertinenti, issa l-ħamrun itellaw ukoll u jqumu għall-okkażjoni, kulħadd jaf. Però biex nżommu mal-rabta tal-Ewropa, daqs kemm rajna supporters kien minnew Għadda wara jkombinazzjoni. Ta' Birkir Kara mal-West Ham. Birkir Kara West Ham kellu ground mimli, ground mimli kellu. Kien hemm neutrali wkoll, kien hemm neutrali wkoll. Bikir Kara ħaqqhom ikunu Ara kif jimlew Jena nixtieq nara lik mid-ġiet iktar mill-ilma ta' xita jimlew Ħamrun belt Bikir Kara, li huma 300 li iktar li jġibu. Bad għandek il-ħibs issa, fuq il-ħibs, fuq il-ħibs. Xi tajdi fuq il-ħibs? Stanajlek, jekk tim ikun ser tajjeb, Malta dejjem. is-supporters ħajtilgħu, għaw Malta l-kultura tagħna m'hemmx passjoni. L-Italja ta' wara kollox. Ir-riżultati kollox, intom naħseb jekk hux mid-dar, jekk kontux il-ground fil-finalissima mhux ta' trofi, jekk kontux il-ground, jew jekk ma kontux il-ground naħseb rajtu għal il-highlights tal-logħba minn faċċata, għad kontu tobsru Marsa Xlok. Bir-rispett kollu, ma kull is-season tellgħu 5. Anke l-gżira fit-trofi kellhom il-final. Kellhom Marsa Xlok. Le, ma kellhom. Kellhom is-sajt kollha minn Marsa Xlok. Ġifieri jekk inti Madonna, għandek Marsa Xlok. Il-neutrali irridu jippuxja Għamel bħalma għamel Kristur Miraklu l-ħut saru nies. Għax, jemlew. In-neutrali qed jibdew jiċċaqalqu. hija waħda mill-affarijiet li tiġġieled Għatem l-element li konna nitkellmu dwaru għadu pertinenti meta konna żgħar aħna, l-kwissjoni ta' daw il-klim ħażin. Hemm ħafna affarijiet, għandek il-fatt li l-Istadium Nazzjonali huwa maqtuħ minn kull. Irridu naqsuhom dawn. Mhuwiex komdu biex tmur tiġi. Issa se jinbidlu suppost. Ħajinbidlu, ġifieri però fadal iż-żmien, ġifieri għamilhom ċella 4 snin. Għajt għal-bira l-ħibs. L-Istadium tal-MPL huwa mwiegħed tal-2030. Dak huwa. The City of. Jiena ngħidlek li dak irid iċċaqlaq il-futbol. L-Istadium tal-MPL 2030 għandu jkun les biex ovvjament jibdew, però jibda jsir. Però għajta fuq il-ħibs. Narġa' ngħidlek. Fuq il-ħibs x'tid ngħidlek. Il-ħibs. Għadhom Nisma' uffiċjali. li mhux uffiċjali, imma f'daqqa waħda qed jgħidu li se jkun hemm bidla kbira fl-amministrazzjoni. Ħajkun hemm bidla kbira fl-amministrazzjoni. Kbira kieku għandek legacy bħal Għandek handover internazzjonali, ġifieri xi investitur internazzjonali, xejn konfermazzjoni uffiċjali. daw il-ħibs insiex daw il-legacy. Xejn konfermazzjoni uffiċjali qed jisemmew bi prominenza Henry u Joseph Mbong li huma tnejn back home għax it-tnejn kien. Henry huwa tifel minn raħġiti li Henry. Missieru leġenda tal-ħibs. Eżatt, Joseph Mbong ukoll missieru għallajti il-glorja tal-leġenda tal-ħibs. Imma hemm dik lajta, u ovvjament għandek plejers oħra ħadu xi ieħor żgħir jidhirli il-ħibs, insejt minnu. Madonna ħadu l-Jake Vassallo Birkir Kara, ma ħadu xi wieħed ħadu żgħir ukoll. Qed jissemma Satarjano. Satarjano. Nathan Aġus, proset, bravo, daku. Le, Nathan konfermat. Nathan Aġus, titara l-mostax, mosta neħħew tnejn mill-ikbar mosta kulħadd jinżalu mill-kappell ta' kemm itellaw. Ta' kemm itellaw żgħażagħ, ġifieri għandhom akkademja u ħobbew tagħhom fenomenali. Però ħadu neħħew tnejn mill-aktar importanti bħal Nathan u bħal. Però konfermaw il-Nevin Portelli li kellu tmiem ta' staġun top. U Slima. Slima ma tantx. Donno. ġdid le, Arċola. Kien viċi. Arċola ġdid. Kien viċi. Għandek head coach ġdid, Branko Nizevic, u l-lum rapporti mhux uffiċjali, għax l-uffiċjali nara fuq il-page uffiċjali tal-klabb. U jkun major transfer, kif vera. Brian Gambarte minn maħazzabar. Fuq il-page uffiċjali tal-klabb. L-lum tal-law bandira Argentina coming soon. Brian Gambarte. Mela probabbilment Gambarte. Sena oħra ma kellu season tajjeb, ta' qabel kien joġob il-Mels. Għandu dak it-taċċek sabiħ Argentina.
Jena jġbu il-plejers. Imma donnu għanna World Cup. Għax dik L-Arġentini. Dik, għanna World Cup. Tina si oħra U xorta moħna, għax, għannaċ, Ma xaħna mux ta' birra, għax għal-futbol Malti. Pero anka ktara il-medja soċjali, xorta l-Maltin għadhom jisemmu xaħna bil-kikara, xaħna rħamuna, il-ħibs għadu fi il-futbol Malti għet jiġi missjat. Jiġi missjat. Fil-ground kif għal xismu Rodni, għax il-Maltin nidħopina, baħna tal-Bnazzi. Pero, interessanti tkun fidna di, fi tliq wafek xaħat, sew għetlu fuq il-program, sew il-nis jisegwi. Anka dak li n-qasret li taħseb imma jsegwi. U il-problema tal-tendenzi, no, il-television. Ismani. U dik jaħed. Ma tendenzi ma kienu zina, ra. Imma jissu jkunu għajjar, zdiedu, imma xorta jissu jkunu. Jena nistenna ħafna iktar, sinċerament. Għamil zdiedu, pero kif għettajdu. Ma television komdu, Television tal-blu. Television komdu. Il-fat li n-nis ma jitilawx il-ground għandek ħafna xus li semmejt jenu għandek oħrajn, pero n-nis kiku ma interessomx jiġi s-sibt. Mux jiddefaw qoddim il-television id-dar u jaraw il-loba xorta. L-udjenzi u magbar, il-set box. Għet nitċejsa xanka għanna xie sponsors u kollet tisaqsuna, għet nitċejsa ma Dr. Muscatu Mala. Jien ikun hemm futbol loba Ingliż, sajjina mal-Arsenal u mal-Inter u ħafna. Indawwar fuq Malti. Targetjaw lil dawk li jippreferu jaraw loba barranija. Jien nemmen u l-għalan kan darba kien duqa. It is an improvement ħafna fuq il- U mux biex għagġa, ħatta ma xjafu l kemm il-Chris Kondor Battle, u anka il-programmi sportivi. Il-programmi tal-futbol. Mux program sportivi, program tal-futbol. Inut li inti tamel program tut titkellem minn lotta Premier, ta' Challenge League, ta' T-Round, il-futbol barran, il-volleyball. Innovation, Marlon. Irrit ikun bħalma minn aħna. Dan Premier. Tipprova. Issa għamel hekk, wieħed Premier u wieħed ta' Zizzar. Hemmx risorsi. Dik hija waħda Sirt naf illi waħda mill-main kmamar tal-sports, tal-barijiet, laqqasan musa s-sebbi Roma, laqqasan full-timer wieħed. M'għandhomx. Dik hija waħda mill-limitazzjoni. Il-futbol Malti qed jimprovja bus. Kull stakeholder, imma l-medja ma qed mitsanuna. Wow, fej ħadem tajjeb u ngħid prosit jien il-Joseph Muscatu l-Lana Vera, tajjeb, għax daħħal miegħu. Nies bħal Rodni, ġurnalist minn Tfulitu, tajjeb, ma u full time biexenu. Il-Jesmon Zarafa, player minn Tfulitu, qiegħed hemm magħhom. Mbagħad għandek il-part-timers. Illum dan il-podcast għanna naġan semmi Simon bħala bniedem intelligenti u innovattiv, sir differenti. Il-moħ. U d-design. Għadan, ekku. Il-kreativita. U l-ideja ta' dan il-program hija tiegħu. U tiegħu biss. Naqbel minna. Tajjeb, għanna jien u Rodni stili differenti. Tajjeb, imma naqblu. Tajjeb, u nħossni komdu miegħu, naħseb jalla inti tħossok komdu miegħi. Tgħidix hekk tafa risposta u għadna affarijiet inkomin ukoll jiena inti. Ħafna. Ma ngħidix hu. Mexxi. Ejja, xil-World Cup għasem sejni. Kienu nafħu l-Furjana niftakar jien. Champions. Insomma. Il-memeħa jkun mistieden regolari. Sa jaqleb mal-Milan. Jiena li program tal-futbol m'għandux ikun isu kommentarju, analizza. Il-futbol Malti. U l-mistieden kelmu, mux nsaqsik mistoqsija tgħid li few li. Le, mux ġili, rispet kollu, għaw ġertu. Il-lobba ġalek, il-futbol Malti u mamul. Kiex penalti jew li, fuq il-ġurnalisti. Il-futbol Malti u mamul minn diversi segments. Għandek il-clubs, għandek l-administration, għandek l-MPL, għandek l-MFL, għandek kontribut u għandek ukoll stakeholder kruċjali li huma il-ġurnalisti sportivi. Li hemm huma ftit.
pero jagħmlu biċċa xogħol tajba ħafna sewwa. Però ir-riżorsi dik hija waħda mill-ħafna problemi li jeżistu fil-futbol. Però bżonnu ċuħ ġodda wkoll, eh? Jiena kif tafu intom, hija mhux ċuħ ġodda, però m'hemmx telajn, da bħalma. Trid għalhekk qed hemm bżonn ċuħ ġodda. Tippuxxa, ġifieri aħna anke bħala MPL M'hemmx riżorsi eżatt il-flus qed nippruvaw nippuxxaw kif rajtu anke permezz tar-ris, social media u affarijiet oħra, qed nippruxxaw anke ċuħ femminili biex Jien ma nafx taqbilx li anke l-kummentari tiebu, kif tafu l-MPL nagħmlu press conference fil-ġimgħa. Ġieli nċempel Marlo ngħid il-dera u ġib li plejer fil-ġimgħa. Daw il-press conference tal-MPL qabel il-match week li tkun ġejja fil-weekend ħafna drabi seġġew fil-għodu, jiġu żewġ ġurnalisti. Ġieli jiġi wieħed biss. Kieku ma konx naħdem l-MFA u għandi 8 snin esperjenza fil-medja l-MFA. Kont nuħu fastidju, kont ngħidha ma jiġux ħabba fija. Le, tiftakru li għaw il-World Cup? Tant kellna fuq il-futbol Malti li nsejna. Għax isbaħ. Mela, ħana minn mistoqsija. Żgur li aħjar minn Korakao. ċini l-unika combination li għandu l-futbol Malti ma' il-World Cup, ejja bus. Il-Cape Verde għandhom popolazzjoni qasmi tagħna Korakao, 128,000. Cape Verde 600,000. U ġodru L-oħrajn 128,000 il-Korakao. Mux dak il-risposta. 128,000. X'inhi? David Promise. Tassew. Ex-player ta' Valletta, Ejwa, mela. jajru xmar n-nies fuq Facebook tista' tagħhom Naħseb is-suġġett. Korreġuni, ta' naħseb is-suġġett li ktar tkellimna llum il-klabs Maltin fl-Ewropa. Korrett jekk ngħid li David Promise għax insemmu ħafna drabi Birkirkara Furjana ħamru Slima Belt. Kien parti minn l-iskwadra l-unika darba li sarin kienu fl-Ewropa reċentement. Ma naħsibx ta' Tiftakru kien Steve Marco magħhom. Ma naħsibx li kien magħhom imma dan. Imma sajrin kienu fl-Ewropa reċentement. 5 snin ilu. Imma ma naħsibx li kien magħhom. Ma kienx magħhom. Kien mal-Belt, kien jilab fil-Liktal Miners. Kien jilab fil-Liktal Miners. Kienu labu kontra l-CSK Sofia. Tidħol fil-kummenti tista' tiktar. Min taħseb issa jieħu l-World Cup? Jibsa buże. Ibsa. Imma jena naqbel miegħek semmejthom l-ewwel. L-Ingilterra. Jena naħseb l-Ingliżi jirfuha. Jiena kont nemmen daqsxejn fil-Portugal. minħabba Imma wara l-bira ma konvinċewnix. Jekk il-Portugal ħajbqgħu juru simpatija x'inhi hawn. Hemm kelma oħra ma' Ronaldo. Ronaldo tajjeb leġenda ikona. Personalment imma ma tistax tibqa' tibbaża fuq plejer ta' wieħed u Għandek raġun. U ma jinqalaqat. bħala l-feature fl-attak. Meta għandek il-gonsa. Ġifieri wara l-bira se jista' jkun dan niftakru Italja 90. Ma toqgħod tara L-Arġentina hemm żewġ affarijiet għal issejħdu għall-Ingliżi. Anka se l-tradizzjoni l-Arġentina. Tifu Saudi Arabia. Waħda għandhom l-Ingliżi għandhom riserv tajbin immens. Għandhom tim siru missa fiċ-Champions League dejjem hemm sal-aħħar tajjeb. U coach tattiku. Coach Ġermaniż. U bdejna bil-referis favur tagħhom. L-aħħar li ħaduha fis-66 kellhom referitum jaħbad mal-lasta u gol, tajjeb, u issa ġiet id-daqqa penalti għax ma skurjax, ħarġati, Insomma, kellu tal-idejn, meta skurja Maradona. Ingilterra għandhom Għasemmu kollox. nejn mill-akbar deċiżjonijiet kontroversjali kontrihom fis-Suja ta' World Cup kontra l-Ingliżi. Ovvjament il-famuża hand of vote ta' Maradona. Qed nitfix kelli ma kienet 2010 tal-Ġermanja. il-gow daħal. U ma tqalaw damdina kien. Dak kellhom 2010 Però anka dis-sena għandhom tingbir. Tal-Empire kien daħal Wara ma jkun. Wara Kull il-Maguire, I mean. fid-difiża għandhom għandhom il-problema. Il-Kroazja Fani, imma tajjeb dak il-gowler. M'għandix mhux neċessarjament l-iktar gowler favorit tiegħi. Ma jdiqanix, imma Fani anka fil-las ħafna. Tradizzjonalment Ingliż. Għal-Pickford, però gowler tajjeb. U ma l-Ingliżi dejjem idihom. Però huwa l-uniku tim li għadhom jilagħbu bis-center forward pool, Harry Kane. Le, għandek il-Mbappé, anka l-Franza, ma Senegal, klabu. Imma Harry Kane dejjem, għoddim, ġviri xi Ma ħaġa. semmejniex il-Messi għadna li reġa' mela ġifieri reġa'. Imma skont ma' min ma' l-Alġerija. Saret naraħ ma' tim aħjar. Ma stenna l-Alġerija. L-Ingliżi mal-Kroazja rabu,
Ma tim li fl-axħar mux l-axħar edizzjoni ta' qabel ġew final ma' Franza u tilfuha Ġifieri, ma domx il-klassi ta' kisbin ta' ġifieri. U le dejjem jibdlu, kull 4 snin jinbidlu t-tim. Ma nistgħux nattakkaw it-timijiet iż-żar dak mhux tajjeb dak għax skont Però jista' jkun ħanajdek. Aħna ħsibna kulħadd li l-Ispanja ħadd tifqa wara li ġara dak li l-Ġermanja faqat il-Kurakaw jew Kurasaw ma xejn. Kurasaw. Tak drink, ta' Sibt, naf, blu Kurasaw. Għasib minn hemm ġejjin. Wara mal-Cape Verde kulħadd ħaseb l-Ispanja ħad iġri bihom. Meta? Pero Lej. tinsew fattur naħseb jiena li qed tinsew fattur li dik kienet l-ewwel logħba. Fejn jkun hemm il-pressjoni, il-klima differenti. Kodek ma settiljajċ. Kollek ma stati li ġifieri jiena nixtieq nara issa t-tieni logħba, tliet logħba u iktar ma. Eventualment Però importanti, jekk tinnutom, L-ewwel logħba ħadd ma jkun titlef. l-ewwel logħba jilagħbu għad-draw. It-tim sirgbaq li għandhom iċ-ċans li jkunu l-ewwel Lajt tejn. ħafna jbidlu sa. Draw. Pero ħanajdlek di, bil-sistema, bil-format, għax ħana kultant nitkellmu dwar il-format. Il-format kull imkien inbidel u ġie aċċettat ta' Champions League, tal-Conference League u tal-Europa League. U anke l-World Cup l-ewwel darba bi 48 nazzjon. Qabel niftakru fi żmienna meta World Cup kien il-32, trid tirbaħ ġiex lobiet kważi. L-aħħar darba lajt tal-82 l-forma. Illum il-ġurnata. Illum il-ġurnata għandek minn 48 irridu jislu fil-round of 32, 32 ovvjament. Jinqalaw imorru dur għad-dar, jippakjaw il-bagalji 16, sewa biex għankan femmu da xej, iġviri round of 32. Round of 32 ġifiri għandek 12 grupp, l-għod nej għaddu automatikament 24. Għandek 8 jgħaddu bit-8 ta' mux 4 8 jgħaddu bit-tielet post, bil-post ta' qabel tal-axħar fil-grupp. Iġviri inti toħroġ bil-mindset, nejt għalija. Illa ħaterbaħ l-logħba, ħankun 3 kwarti minn sieq ġewwa li għaddej tal-fazi li jmiss. Mhux noħroġ għandru. Ġifieri. Ma għax kienu jgħidu. Temijiet daqshekk. Istanbul naqra kontra l-kurrent. Tilfitni. Jista' jkun. Però Jaġbuni timijiet, jiena sabiħ tal-World Cup nara li tim laqat jiena ftit rajt lobby ta' Malta il-ground. Kont narom iżjed mill-television. Dis-sena ddeċidejt li. Paralik. Li rrid immur nara kważi kollha. Għalma kont fl-antik. Tajjeb, dis-sena hekk iddeċidejt moħħi. Manka minħabba issa l-istil ta' programm, hemm bżonn li inti tkun preżenti. Jien hekk inħoss. Ma għabek one-on-one nitkellem mal-presidenti biex urejna l-presidenti kif imexxu l-klabs. Issa ħad tkun differenti. Huwa polemika. Il-polemika tkun hemm biex tgħid dak li tara inti. Biex li jgħidulek. Interessanti, Bużu. Tajjeb. Importanti li taċċetta, meta titkellem fuq polemika, xina b'nita. Taċċetta kritika. Li polemika hija opinjoni ħafna drabi. Ġifieri in-nies ukoll għax forsi. Le, jistgħu joffendu. Mhux miegħek. Ħajqalgħu polemiki. Li tiġġib rispett inti bħala ġurnal. U jridu jġibu iktar minn hekk in-nies li kultant sfortunatament hawn Malta nafu. Imma dik dejjem ta'. Jien dejjem aċċettajt min ikkritikani. Għax jien sa nikritika. Pero Mhux bil-familja, ma. U jekk ħassem importanti għal kemm polemika, jekk ħassem l-ismijiet. Tkun ċert minnhom l-affarijiet. Tkun fatwali, tkun ċert. Speċjalment nixtieq ngħidha fuq futbol ma. Il-memija għalli l-Simon kien mixtri, eżempju. Hemm grupp speċifiku fuq Facebook li qed jagħmel ħafna ħsara. Kulħadd jitkellem anonymous, iweġġa u qatt ma sar xejn. Mill-programm li jmiss. Mhux għala, naħseb l-administrator għax minux kien hemm. Jien ma nafx minnu ġifieri. Jaqsi ma naf minnu huwa, ma nafx minnu, jiena ili li ħriġ għax. Għax huwa grupp li ili biex ngħidha di. Kattiv u Għax però hemm il-kattiveri. personali ġifieri, però daħħalli tħalli tiċċekkja ġimjut. ċviri ma jistawx Jista' jkun l-pulizija. Naf li kien hemm ħafna rapport il-pulizija u l-Facebook imma Facebook. Le aħna mill-programmi li jmiss, għax kellimt ma' Simon, xin konna ftitaw qabel ħin li ħanibdew ukoll jibdew jibatu l-messaġġi. U nistgħu wieġbu basta bisimhom. Naqbel miegħek mela. Ikteb bismek
U wiex, Għandek responsabilità ta' dak il-kumment li għaddej. responsabilità ta' dak U twieġbu. dak il-li. Jek ma taf tgħid darba riġejja niċċekkjar. Ejja, għax ftit fadal ħin. Fu World Cup, jena għatlek jena l-Ingliżi naħseb, Jiena pero l-Ingliżi, hija iva. diffiċli ħafna. Jena naħseb għax għandhom coach kif għal Marlon u tattiku ħafna u Southgate Jien ma narhom kienx li huma tim hekk. tajjeb. Imma għandek Franza Għandek t-tini l-squadra, kienet. Franza. William Champions League. Jidħol ċerki fl-aħħar 10 minuti. Pero għandek l-element ukoll għax inti qed tippompja l-fatt li għandhom it-timijiet jibqgħu lek sal-aħħar fil-kompetizzjoni Ewropej. Ma barranin, no. L-element ta' fatigu ukoll. Ma semmejniex hawnhekk dissija il-kalendarju. Xi ħaġa li aħna kollha. Hemm ċertu players li għamlu World Cup oħra Aħna l-erba' mhux World Cup tal-klass. mhux inħobbu jew segwu l-futbol, fissati fuq il-futbol l-erba' li aħna sajmin u inklużi. Imma too much. Il-kalendarju sar too much. Għadna fil-World Cup. Ġimgħa tew Player u man, Kien l-final ta' Champions League. Ġimgħa u nofs oħra għandna l-lobby tal-Ewropa. Aħna narawhom hawn Il-World players Cup għadha umani d-dejja. u għalihom player faċli tgħid kemm xtaqt, però u player uman u kultant Il-ħamrun, Floriana ċert, Marsa Xlok naħseb ukoll. kollha bdew. Double session training kull jum. Daw għadhom ġej mill-qaw. U sħana da ma bdiex, To be fair, Għaw Malta sħana da ma bdiex. to be fair ġabu riżultat Diċu ċata Għax ma dis-sena li semmejniex għaw. il-riżultat ta' nazzjonali. Ej. Ġol Ungerija Għamlu żewġ prestazzjonijiet tajbin. Ma' Slovakja kienu sfinturati għal Pro dak fl-aħħar. l-international break żejjed. Pero zejjed, u ma l-Azerbajġan ġabu rebħa tajjeb, imma daw il-players għadhom ġej mill-final ta' profi l-finalissima tal-lig tagħna. Sewa, marru hemmhekk training kemm ta' xartiem jew kemm damu ma' nazzjonali. Ġimgħa break, Ġew lura, jekk kellhom ġimgħa ġimgħa break, break, jekk kellhom too much. Il-futbol sar too much. Il-flus sar. Ħadu over. U daw għandhom familja. Ej. Iridu nara break. Għal-well-being tagħhom. Aħna s-soħra meta konna neqerdu nħabba il-fixtures tal-trofi tal-kamp. Għax kellna ħafna midweeks. Kellna xi Kont tlettin tilab loba mela l-players robots. Kellna l-Jubilee Cup is-sena oħra illi ma permettix li tilab ħafna lobit fil-weekend meta trid. Però dis-sena kull ma ħajkonna waħda jew tnejn. Kellek il-kalendarju tal-ħamrun. Kellek l-ixxu minna ma nidħol fiex issa ġiet tranġar u dal-affarijiet fil-bidu kien l-ixxu tal-pitches ukoll, il-pitches ma kienu fl-aħjar kondizzjoni. Kemm kolli partikolarment stadium, ġifri kellek ma kollox ma kollox. Imma stressanti, partikolarment għall-amministraturi tal-klabs, aħna bħal administrators, tispiċċa ħadd flaġija, terġa' tnejn f'lodu, distribution ta' biljetti, press conferences, ħaġa wara, għandek il-lobby tlieta, għandek il-lobby l-erba, għadda l-erber ġej bdejt il-ħamis, ġej bdejt tal-ġimgħa tal-bisak meta jkollok il-midweeks, u l-għar, għax aħna fl-aħħar mill-aħħar ma nkunux fil-pitch, sew nofs bil-sinna barra nipruvaw nġibu riżultat. L-għara players, jiena niddefendi all out il-players, għax fl-aħħar mill-aħħar players huma Pero- Imma l-familja jkollhom, però saqajhom di ma tkabbax 250 sena, saqajhom hija ta' futbol li għamilek 15 sena u ma tistax nabdaw L-nies fl-amministrazzjoni tal-MPL, it-tip ta' Rodney. Kif għadlilna? U it-tip ta' Jesmon Zarafa, ta' Simon, ta' Ranabera. Ankatmu, tarom il-ħin kollu hemm. Jeħsi u jaqalaw ġorasom. Għax dan un-bat nibdew għax marbaħx id-dikin, lik fażul. Ta' sekk fil-li tajja. Grazzi Marlon, Vera? proset, ħadna gost. Thank you, proset, bus. Ciao. Bejn. Ħalli fidejk biex tikkonkludi, ħadna gost. Ma saqalulna ma ħajr baħ il-World Cup, Ejwa, attendent, damma l-Ingliżi. Le, ma ħankun onest, ġifiri xi ħaġa negattiva fuq in-nifsi, il-World Cup kont Ejja, xie. nifnija u kont l-istorja tagħha nħobba dis-sena bejn lobit bil-lej, bejn ħaġa wara, bejn wara l-season li kellna qed nipprova dal-perjodu ta' cycling għaw nitkellem. Bella fajler. Gawdiħi s-sajfija. U gawdijiet. Bella fajler. Fuq xi boat. Titli xejn, ġifiri biex kunu tafu. L-Ingilterra, il-bira għamilt sakrileġ kbir l-Ingilterra, ma meta jilabu l-Ingilterra, kont xi ħaġa kbira li, jew meta tilfu ma' Spanja l-aħħar final tal-Euro, kont kejr. L-Ingilterra il-bira fil-disa kont rijek, ma rajtix. Ġifiri da jesset nejdik. Kellek xi ġurnata. Għamilna diskussjoni, ħanejt li Franza, ħalli rajx l-Ingilterra. Xorta nħobbhom ta' pero l-bira. Il-mara tiema Franza bil-ger ta' Mbappe tiġri. Franza għandhom skwadra b'saħħitha wkoll. Jien nemmen is-soliti Franza, Spanja, darba l-Ingilterra naħseb tasal iktar ħabba l-coach. Ma nasibx ħekkel sorpriż, ġifieri xaħat minnhom. Jien naħseb l-Arġentina darba ma tasal. Pero kemm isemmu is-South America u l-Messiku. U anka t-timiet biex timiet Afrikani joġbuni wkoll. Ivory Coast, Ghana,
mux li jaslu sal-axħar. Il-Marok. Għanna il-Marok, fenomenali, Il-Marok il-Marok jisumma jixuni konferma. Għax għallimna l-Hakimi USA, Sweden kienu għallimna l-Hakim. Isma, oj, Norway. USA, Sweden, Norway. Norway tisewom. Sweden kienu tajbin, dik il-ċertajt rajta, xina Għandhom l-attacking partner tajjeb ħafna. Ovvijament ħabba TVAM, u jkun hemm u Sweden dak il-ħilla biex il-ħabsa ħafna qabel biex nipprepara. Tunezija batuti, però Sweden ġbun ħafna. Se jiddependi wkoll ma' min jiġu. Ma minn jirġu, twila so diffiċli tajt. Somma, tkellmu. Grazzi. Narġaw Prosit. niltaqgħu. Prosit. Meta tridu. Dan istilu ġobni ħafna u iva. Ħankompli niraq u għandi bżonn xi ħaġa naħseb minn għandu. Idea ta' Simon, Rodney oġbitek. 16,000 darba. Ma dof. Ejwa, ikolli tifel ieħor Simon insemmi. Ħadlu musurri. U isma' għandi. Semmejta diġa Inti ma semmejtux. Semmi inti issa. U l-luk ukoll mela. Grupp u l-O'Reillys. Ejwa, jidlu grazzi. Tajjeb, nirringrazzja ħafna. Segwu l-paġi soċjali tal-MPL, Malta Premier. Dik importanti, social media. Iktbunna dakinhar u wieġbukom. Minn number, ma jew qed jidher. Qed jidher. Sajda, da kollu xew Simon jagħmel. Xew xafet jgħidu fidejh. Da king. Għandi mħadda komna bih. U mħadda ta' Ħadem ħafna għalija. Thank you. Ciao.